Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżisħuti minn qalbi nixtieqilkom l-għodwa tajba, inġbarna biex niċċelebraw l-Ewkaristija, ejjew għalhekk eżisħuti b'umiltà nieqfu ftit momenti ta' skiet, ntolbu l-Mulej inaddafna mid-dnub biex nitħejjew ruħna, nħejju ruħna ħalli niltaqgħu miegħu. Fi skiet nitolbu maħfra. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana, Mulej ħniena. Inti rid tmut għalina fuq is-salejb, Kristu ħniena. Inti rġajt ftaħtilna t-triq tas-sema, Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għall-erbieħ ta' ħutna Anthony u Ġemma Farrugia. Nitolbu. O Alla inti tajtna kelma li tagħmel amara tiegħek fir-ruħ sewwa u safja. Għamel li bil-grazzja tiegħek jistħoq inna li tammar fina bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktib tal-Ġenesi. Alla birek lil Noè u lill-uliedu għalilhom. Nislu u oktru u imlew l-art. U jkun il-biża' tagħkom fuq kull ħlieqa ħajja fuq l-art u fuq it-tajr kollu tal-ajru u fuq kull ma jitkaxkar fl-art u fuq il-ħut kollu tal-baħar u jitredu qudiemkom f'idejkom nerħihom. Kull ma hu ħaj u jitħarrek fl-art ikun ikel għalikom u wkoll il-ħaxix aħdar kollu natikom. Imma l-laħam b'demmu ġofih li juħajtu la tikluħx. U jien nitlob kont ta' demkom li ju ħajjitkom. Nitolbu minant kull bima, minant kull bniedem, minant kull wieħed nitħallas tal-ħajja tal-bniedem ieħor bħalu. Kull min ixerred dem ta' bniedem, minn bniedem ieħor jixxerred demmu. Għaskont ixbija tiegħu ħalqu Alla lil bniedem. U intom nislu u oktru, xterdu mal-art u oktru fuqha. U Alla kellem lil Noè u lill-uliedu miegħu u qalilhom. Arawni, hawn jien se nagħmel il-patt tiegħi magħkom u ma nisilkom warajkom. Ma kull ħlieqa ħajja li hemm magħkom, ma tjur u mal-bejjem, ma kull bima selvaġġa li hemm magħkom u mal-bejjem kollha li ħarġu magħkom mill-arka. Jien nagħmel il-patt tiegħi magħkom li qatt tiżjed ma jinqered ebda laħam ħaj bl-ilmijiet tad-dilluvju u qatt tiżjed ma jkun hemm dilluvju biex iħarbat l-art. U żied jgħid Alla, dan ikun is-sinjal tal-patt li jien qiegħed nagħmel bejni u bejnkom u bejn kull ħlieqa ħajja li hemm magħkom għal ġenerazzjonijiet kollha għal dejjem. Inqiegħed il-qaws tiegħi fi sħab u jkun sinjal tal-patt bejni u bejn l-art. Il-kelma tal-Mulej. Il-Mulej jittawwal mis-sema lejn l-art. Il-Mulej jittawwal mis-sema lejn l-art. Ħajkollhom il-ġnus il-biża' ta' ismek Mulej u slaten kullha tal-art il-biża' tas-sebħ tiegħek. Meta l-Mulej jerġa' jibni lil Sijon u jidher fis-sebħ tiegħu u jisma' it-talb tal-mitluqin ma jistmelx it-talb tagħhom. Il-Mulej jittawwal mis-sema lejn l-art. Jinkiteb dan għan-nisel li għad jiġi u poplu ġdid għad ifaħħar lill-Mulej. Il-Mulej ħares l-isfel mill-għoli tas-santwarju tiegħu u jittawwal mis-sema lejn l-art biex jisma' il-krib tal-ilsira biex jeħles il-dawk li huma għal-mewt. Il-Mulej jittawwal mis-sema lejn l-art
u liet il-qaddejja tiegħek ikollhom darhom, nisilhom jibqa' għal dejjem quddiemek u hekk jixxandar f'Sion isem il-mulej u f'Ġerusalemm it-tifħir tiegħu. Meta l-popli flimkien jinġamgħu u saltniet biex jaqdu il-mulej. Il-mulej jittawwal mis-sema lejn l-ard. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-klim tiegħek huwa spirtu u ħajja, inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mark. F'dak iż-żmien telaq Ġesu flimkien mad-dixxipli tiegħu lejn l-irħula ta' Ċesarija ta' Filippu. Huma mexjejn li d-dixxipli tiegħu għamlilhom din il-mistoqsija: min jgħidu n-nies li jien? Weġbuh qalulu: Ġwanni l-Battista, oħrajn Elija, u oħrajn wieħed mill-profeti. U staqsihom: imma intom min tgħidu li jien? Qabes Pietru qallu: inti il-Messija. Imbagħad ordnalhom ħafna biex ma jitkellmu ma' ħadd fuqu. U beda jgħallimhom fuq li kien meħtieġ li bejn il-bniedem ibati ħafna, ikun miċħud mill-anzjani u mill-qassisin il-kbar u l-kittieba, joqtluh u wara 3 ijiem jerġa' jqum. Fuq dan kellimhom ċar. Pietru ġibdu leħ u beda jlumu. Iżda hu dar iħares lejn id-dixxipli tiegħu u ċanfar lil Pietru qallu: itlaq minn qudiemi ja xitan, għax m'intix taħseb fil-ħwejjeġ ta' Alla imma f'dawk tal-bnedmin. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Naħseb li ma nkunx nesaġġara jekk ngħid qegħdin ngħixu f'dinja eżis ħuti fejn jidher li id-dlam, il-ħażen donnu qed jirbaħ, donnu u xek kif jgħidu ħass sopravvent, donnu qed madwarna jekk naraw l-aħbarijiet u jekk ninnutaw bajnejna miftuħa, naraw ħafna affarijiet negattivi jiġru u li donnom il-negattiv, il-ħażin, donnu kull ma jmur qed jiżdied. U waħed tiġi l-mistoqsija: imma Alla x'jagħmel quddiem il-ħażen tal-bniedem? Alla x'jagħmel quddiem il-ħażen tad-dinja? Alla għaliex huwa daqshekk sieket, silenzjuż? Alla x'ma jieħux azzjoni? Kultant il-paċenzja t'Alla quddiem id-dunub tal-bniedem hija skandaluża. Kultant il-paċenzja t'Alla quddiem il-ħażen tad-dinja iddejjaqna qisu kważi u xekk eżis ħuti. Ma nafx tajtux każ l-ewwel qari tal-lum huwa t-tmiem biex ngħidu hekk jew kważi lejn it-tmiem tal-ġrajja ta' Noè fil-ktieb tal-Ġenesi, ninsabu kapitlu 9 tal-ktieb tal-Ġenesi. Mela dan ġara wara d-diluvju. Id-diluvju qeret il-kulħadd, isalva biss Noè u l-familja tiegħu u l-annimali li kienu fl-arka miegħu. U issa ħareġ mill-arka, ovvjament ir-riżultat tad-diluvju jidher u xekk. U Alla jisobih li kkastiga l-bniedem ta' dnubu eżis ħuti. U ma' Noè Alla jagħmel patt, smajna fl-aħħar sentenza tal-ewwel qari tal-lum. Inqiegħed il-qaws tiegħi, il-qaws Alla jiġifieri xekk, fi sħab. U jkun sinjal tal-patt bejni u bejn l-art. X'patt hu dan? Li qatt aktar u xekk. Dan ikun is-sinjal tal-patt tiegħi li qatt aktar ma jerġa' jeqret il-ħajja minħabba l-ħażen tal-bniedem eżis ħuti. Alla quddiem il-ħażen tal-bniedem mhux jeqirdu jgħid. Alla jrid isalvah. Allura l-idea li Alla jikkastiga ma toħroġx mill-Vanġelu ta' Ġesu. Fil-Vanġelu ma nxibux l-idea li Alla ipatti ta' dnub eżis ħuti.
Alla mill-bniedem midna bħaġa waħda jrid. Iridu jikkonvertu, jerġa' lura għandu minn dnubu. U jibqa' jistenna u jittama. X'ma jagħmilx missier eżis ħutej biex isalva lill-uliedu, biex isalva lill-ibnu, u x'hekk, hekk Alla magħna, jibqa' jittama sal-aħħar nifs ta' ħajjitna, u x'hekk għall-bniedem. U kultant dil-paċenzja tal-Alla lilna tiskandalizzana. Mena l-idea li Alla jikkastiga eżis ħutej għandna bżonn inwarbuha minn moħħna. Mhijiex idea ta' Alla mħabba li joffrina Ġesu. Dan ma jfissirx li id-dnub ma jġibx il-kastik, però l-kastik mhux Alla jibgħatu nġibuh bidejn aħna. Jekk nemnu, eżis ħutej li Alla daqsu ħadd ma jafna, jiena x'naf fuq innifsi niftakar ftit mill-passat. Ma naf xejn mill-futur, naf xi ħaġa mill-preżent laqqas naf kollox u x'hekk. Alla jaf kollox dwari. Jaf il-passat, jaf il-preżent, jaf il-futur, jaf x'hemm fil-fond ta' qalbi. Jafni kolli kemm jien iktar milli naf li l-nifsi, mela dik l-ewwel. U t-tieni, ħadd ma jħobbna daqsu. L-ebda mħabbu magħna ma tista' toqrob anke viċejn tal-imħabba tal-Alla lejna, x'imħabba tal-Alla hija bla limiti. U x'hekk, u tibqa' l dejjem ma tfalli qatt. Mela jekk Alla ħadd ma jafna daqsu u ħadd ma jħobbna daqsu, mela dak li jrid minna Alla huwa l-ikbar ġid tagħna. Mela rrida tal-Alla għalina hija l-aqwa ħaġa li tista' tiġrilna f'ħajjitna, mhux hekk? Mela jekk Alla ħadd ma jafni daqsu, ħadd ma jħobbni daqsu, u jien nagħmel deċiżjoni li tmur kontra dak li Alla jrid għalija, jien mhux il-Alla nkun nagħmel ħsar, nkun nagħmilha lili nnifsi. U x'hekk? Mela l-kastik tad-dnub jien nkun ġibtu, il-bniedem iġib il-kastik tad-dnub bideħ. Eżis ħutej, iva, id-dnub għandu l-konsegwenza negattiva tiegħu. U l-konsegwenza negattiva ta' dnub mhix il-kastik tal-Alla. U nkunu ġibnija bidejna stess, eżis ħutej. U kull meta l-bniedem ma jagħmilx ir-rida tal-Alla, ibagħat il-konsegwenzi. Ibagħat il-konsegwenzi li jagħmel bil-maqlub ta' dak li jrid minnu u x'hekk ta' dak li jixtieqlu l-ikbar ġejt li huwa Alla. Mela, fl-ewwel qari tal-lum għandna din it-tagħlima sabiħa. U dan iwassalna l-Vanġelu sabiħ tal-lum ukoll eżis ħutej. Kemm tkun tagħmlilna ġejt kieku nimmaġinaw lil Ġesu u x'hekk iħares ċas f'għajnejja f'għajnejk u jgħidlek jien min jien għalik. Inżommu f'moħħna li b'Ġesu ma nistgħux nidħħu. Jien jekk jgħidli xi ħadd assejs jgħidli Ġesu min hu għalik, jien nista' nivvinta xi ħaġa milli naf, mhux bil-fors tkun dak li hemm f'qalbi, ma Ġesu ma titħaqx. Kieku jien lil Ġesu x'ngħidlu? Kieku nara lil Ġesu jħares ċas f'għajnejja u jgħidli jien min jien għalik. Min jgħidu n-nies li jien faċli twieġeb, imma intom min tgħidu li jien. U jaqbes Pietru, eżis ħutej bħas-soltu u x'hekk. Inti l-Messija. Ġesu hu l-Messija, ma mhux kif xtaquh in-nies. In-nies xtaquh Messija gwerrier u x'hekk li jkeċċel l-edewwa tagħhom. Ġesu rid ikun Messija li jerfa' fuq id-dnub tad-dinja, li jibgħatu imut. U infatti x-xitan dejjem kien jittentah biex jaħrab is-salib, biex jaħrab il-Kalvarju. Mill-meta ħarreġ fid-deżert u x'hekk it-tlet tentazzjonijiet li ikun Messija ħanejdu hekk trionfalistiku, rebbieħ u x'hekk. Sa fuq il-Kalvarju jittentaħ, jekk inti bin Alla inżel minn fuq is-salib. U hawnhekk ix-xitan jittentaħ permezz ta' Pietru li jaħrab mis-salib. Ma Ġesu jerfa' fuq id-dnub tad-dinja. Ġesu quddiem il-bniedem midneb, mhux il-kastik jew il-qerda tal-bniedem irid, imma s-salvazzjoni tiegħu. U peress li Ġesu jaf id-dnub kemm iħalli effett negattiv fuqna, huwa jerfa' fuq id-dnub tagħna biex jeħlisna minnu. Kalla jrid eżis ħutej m'għandu mhux ma nibdew ir-randan u x'hekk. Fejn il-Knisja tistedinna iżjed minn kull żmien ieħor nitfgħu ħarsitna fuq is-salib ta' Ġesu. Ejjew eżis ħutej meta nħarsu lejn is-salib niftakru li dak is-salib li huwa msammar miegħu Ġesu ma kienx imislilu ta' dak huwa s-salib tagħna. Dak huwa d-dnub tagħna. Dak huwa l-mart tagħna, d-batija tagħna, dik hija l-mewt li kienet tmislilna. Ma Ġesu ħada fuqu biex jeħlisna mill-qerda tagħha. Biex dak is-salib, dik id-batija, dik il-mewt minn velenu li jġib il-qerda, Ġesu bidilhom u għamilhom mediċina lis-salva. Ejjew għalhekk eżis ħut illum. Niftħu qalbna dan Alla minn l-imħabba
u nemmnu ta' bil-ħaq li dak li jrid Alla huwa l-ikbar ġid għalina għax ħadd qatt ma ħabbna daqsu, ħadd qatt ma jista' jħobbna daqsu. U għalhekk tkun imbierek mulej. Enna ħalli f'ħajjitna dejjem narfu, niftħu qalbna u nesperjenzaw l-imħabba infinita tiegħek lejna u lejn il-bniedem u nfittxu li nħobbuk lura u nħobbu lil xulxejn kif tixtieqna int. Kieġobkom nqmu bil-wieqfa. Imnebħejn mill-Ispiritu Santu l-Apostlu imnebbaħ mill-Ispiritu Santu l-Apostlu Pietru jaraf fil-mulej Ġesu il-Messija li bent Alla l-ħaj. Imsaħħin minn din l-istqarrija ta' fidi inresqu qudiem Alla dawn it-talbit tagħna fil-waqt li ngħidu mulej kattar fina l-fidi flimkien għall-Knisja biex tkun l-arka tal-patt il-ġdejд li tilqa' fija lill-bnedmin kollha nitolbu mulej għall-popli kollha tad-dinja biex jaraw fis-salib glorjuż tal-mulej is-sinjal tal-fidwa nitolbu mulej għall-komunità nisranija biex tiftaħ dirajja għall-imwarbin tas-soċjetà li jixbħu lil mulej Ġesu li ġie miċħut u msallab nitolbu mulej kattar fina l-fidi għalina sabiex id-dera ta' Kristu li jbati minn rajħ tenna biex ngħixu bil-fidi id-diffikultajiet tal-ħajja ta' kuljum nitolbu mulej kattar fina l-fidi. Mulej nitolbuk ibaċċet ta' grazzi mis-sema fuq id-dinja kollha f'din is-sena għażiża tal-ġublew fil-vista pastorali li qed issejr fid-djoċesi tagħna ta' Għawdex. Nitolbuk mulej għal Papa Missier tagħna Franġisku li bħalissa jinsab rikoverat l-isptar biex kien irrida tiegħek tagħtih il-fejqan u tmexxih dejjement skont il-pjan tiegħek ta' mħabba u ta' salvazzjoni. Nitolbuk mulej għall-anzjani u l-morda tagħna, għal persuni bi bżonnijiet speċjali u dawk li jieħdu ħsiebhom. Nitolbuk mulej għal dawk li jitolbuna nitolbu għalihom u għal dawk li jeħtieġu t-talb tagħna mod speċjali persuni għaddej minn xi mument mudlam tal-ħajja, persuni li jbatu b'xi mart mentali, bid-depressjoni, u li jgħinhom ma jaqtgħux qalbhom u sibu l-imħabba li tsaħħaħhom biex jiġġieldu u xekk il-mart tagħhom. Nirringrazzjawk mulej ta' dak kollu li tagħmel magħna fi ftit mumenti ta' skiet nofrulek it-talb tagħna. U Alla li rrid li jibnek isir bħalna f'kollox minn barra fid-dnub, għatina nitolbuk biex wara li nkunu qsamna mal-bnedmejn ħutna il-ferħ u d-batija ta' din il-ħajja, niksbu l-premju tal-ħajja ta' dejjem fis-sema bi Kristu Siedna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem. Bil-misteru tal-ilma u mbejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedmu quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej l-mżuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għamel mulej li din l-offerta tnaddafna u ġġeddidna u li ġġib il-premju ta' dejjem lil kull min jagħmel ir-rida tiegħek bi Kristu Siedna.
il-mulej ma'kom. Nerfew qlubna l-fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew, mulej missier għaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġejt għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswielna s-salvazzjoni bi Kristu siedna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbejr intennulek għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismu witu l-art, mimlija bil-glorja tiegħek, osanna filoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna filoli tas-smewiet. Għaddejs tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobż, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom għal bnedmejn kollha għal maħfra tad-dunubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan il-misteru tal-fidi nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nixxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mo speċjali llum qegħdin nitolbu għall-erbieħ ta' ħutna Anthony u Ġemma Farrugia. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Eżis ħuti kieku Alla kellu jikkastigana ta' dnub tagħna min jeħlisa? Allura qatt m'għandna l ħares qatt nixtiequ l-Alla jikkastiga ta' dnub u xekk. Għax il-kol kemm aħna midinbejn u b'min mod u min ieħor il-mulej il-kol noffenduh. U għalhekk kull meta naraw il-qawsalla, eżis ħuti għandna niftakru fl-imħabba tal-Alla lejn il-bniedem. Il-qawsalla li kif smajna fl-ewwel qari xekk
tfakkarna fil-patt li Alla jagħmel magħna li qatt ma jikkastiga ta' dnub Alla li ma jridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix. U għalhekk ejjew waqt li ngħidu t-talba tal-missierna niftakru li Alla huwa mħabba u dik l-imħabba biss tibdel qalb il-bniedem u tiġbidna leħ u taqqadna flimkien bħal aħwa familja waħda li nħobbu u nirrispettaw il xulxin. Ngħidu bil-qalb, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħaresx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li inti trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li ser nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalna l-ħajja bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidejk lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Danu l-ħaruf Alla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħen jgħin dawk li huma mistiedina għall-ikla tal-ħaruf mulej. Ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem ammen. Id-demm ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem ammen. Amen.
Kemm hu sabiħ eżisħuti dak l-innu li kantajna mo speċjali illum il-ħamis u xekk il-jum li fakkarna li Ġesu tagħna dan is-sagrament tant tal-għaġeb li hija l-Ewkaristija, l-preżenza tiegħu. Alla permezz tas-sagrament mhux tagħna xi ħaġa, tagħna lilu nnifsu eżisħuti, ma sax jagħtina xi ħaġa kbar. U għalhekk ngħidulu grazzi bil-qalb, nqumu bil-wieqfa u ngħidu dik it-talba tant sabiħa bil-qalb flimkien. Ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsinni, passjoni ta' Kristu sabbarni, o Ġesu ħanejni ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninfiret minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġewwa ħdanek il-qani, biex mal-anġli u l-qaddis intijek infaħrek għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Tmajtna mulej bil-għaxqa tas-sema, nitolbuk li dejjem nixtiequ dak l-ikel li bih ngħixu tassew bi Kristu Siedna. U ngħidu bil-qalb tleta Marijiet fġieħ it-tlet ijiem li l-ġisem Tomna Marija dan fil-qabar nofruhom mhux hekk eżisħuti biex il-mulej jimlilna qalbna bl-imħabba, l-imħabba lejn xulxejn biex ħin naraw il-ħażen tal-bniedem u d-dnub tal-bniedem mhux kastigi nixtiequ, ma nixtiequ li l-bniedem jaraf l-imħabba talla u jibdel ħajtu u jersaq lejn il-mulej. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalif d-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom ilkoll.